żgur li ħafna minnkom qegħdin hawn biex titolbu lil Mulej jkompli jgħinkom fit-tqala tagħkom. Qegħdin hawn forsi għax minn barra is-sorpriża li tiġi ma' kull tqala, kultant tqala mistennija, kultant tqala mixtieqa forsi għal żmien twil u kultant tqala li mhix mistennija u forsi mhux mixtieqa. Imma qegħdin hawn biex nitolbu lil Mulej jkompli jgħinna fit-tqala tagħna. Forsi jkun hemm jew aħjar inneħħu l-forsi ikun hemm xi ftit tal-biża'. Min jaf kif se tkun, min se tkun din it-tarbija tagħna. Min jaf jekk tkunx f'saħħitha. Min jaf jekk ikunx hemm diffikultajiet jew forsi uħud minna diġà nafu li hemm xi ftit tad-diffikultajiet u allura qegħdin hawn biex nitolbu lil Mulej permezz ta' Ummu Marija biex jidħol għalina, biex ikun magħna. Imma dan xi fisser? Dan ifisser illi t-tarbija li hemm fina, it-tarbija li hemm fikom, anki jekk forsi ħdimtu, stinkajtu, ippreparajtu, għamiltu l-istajtu biex din it-tarbija tiġi, imma din it-tarbija ma tiddependix totalment minna. Din it-tarbija mhijiex biss tagħna, anzi, din it-tarbija mhijiex tagħna. U jkun ftit diffiċli nammettu ċertu realtajiet, ċertu veritajiet. It-tarbija li hemm fina hi don, hi rigal. Ir-rigal li ġie mogħti lilna minn Alla. U min forsi ilu jistenna li jkollu tarbija, u forsi min għadu jistenna. Mhux biss intom li qegħdin hawn li ġejtu titolbu il-barka fuq it-tqala tagħkom, imma dawk li forsi hemm barra u forsi anke hawn ġew stess li jixtiequ li għandhom xewqa kbira li jridu imma ma jistgħux. Xi drabi anki wara li jkunu użaw il-mezzi artifiċjali kollha possibbli. Dan kollu jurina li t-tarbija mhijiex tagħna. It-tarbija hi rigal. Ir-rigal għaftat f'idejna. Ħafna drabi bħalissa dejn inħossuha u ngħidu jivekku, ngħixuha u ngħixuha b'ċertu rispett u biża' u b'ċertu qima lejn Alla. Imma jiġrilna li meta jgħaddi ftit ieħor, meta titwieled it-tarbija. Jew forsi diġà anke qabel ma twieldet, ippretendejnija, ridnija, isnija, u forsi l-quddiemat nippretenduha, nqisuha, inħossuha bħala proprjetà tagħna. U meta persuna ssir proprjetà naqgħu fl-isbal, mhux f'wieħed f'ħafna. Naqgħu fl-isbalji. Għax proprjetà oġġett tiservi biex jissodisfa l-bżonnijiet tagħna. Imma jekk kull oġġett jista' jissodisfa l-bżonnijiet tagħna, l-ħtiġijiet tagħna, bħalma tista' tkun karozza, tista' tkun kamra tas-sodda, kċina, dak kollu li hemm fid-dar tagħna, kull oġġett li hemm
fid-dar tagħna, jista' jservi biex jissodisfa l-bżonnijiet tagħna. L-ebda persuna fid-dar, l-raġel l-mara, inqas u inqas it-tfal ma jistgħu iservu biex jissodisfaw il-bżonnijiet tagħna. Għaliex? Għax inkella ma jkunux iktar persuna imma isiru oġġett. U ħadd minna l-ebda persuna fostna llejla ma tieħu pjaċir, ma tieħu gost jekk tkun stmata meqjusa bħala oġġett u mhux bid-dinjità ta' persuna kif tassew aħna. Il-Vanġelu tal-lum jurina b'mod ċar daqs il-kristall li kull persuna, inklużi aħna, imma fuq kollox it-trabi li ser jitwildu huma rigal ta' Alla. Huma sejħa li Alla qiegħed jagħmlilna. Sejħa li Alla qiegħed jagħmlilna. Li aħna nistgħu nwieġbu għalija b'diversi modi. Aħna nistgħu lil Alla nfittxuh biss meta aħna għandna bżonnu. Lil Alla nfittxuh biss meta nindunaw illi aħna maħniex autosuffiċjenti, maħniex self-sufficient, illi mhux kollox jiddependi minna. U nfittxuh biss dawk id-drabi għax nibżgħu li tista' tiġrilna xi ħaġa. Imma ħadd ma jieħu gost b'relazzjoni ta' dan it-tejp. Jekk ħabib tiegħek jew ħabiba jew ir-raġel jew il-mara tiegħek ifittxuk biss meta għandhom bżonnok, inti sempliċiment tħossok użat u tieħu għalik. Alla ma jieħux għalih. U xorta waħda, anzi, iktar u iktar Alla ikun preżenti fil-ħajja tagħna, anki meta nfittxuh biex ninqdew bih, biex nużawh. Imma aħna meta nfittxu lil Alla sempliċement għax qed nibżgħu jew meta nħossu l-bżonn u fil-bqija ta' ħajjitna nwarbuh fil-ġenb, x'jiġrilna? Inkunu jaħasra qed nitilfu ħafna. Inkunu qegħdin ninsew dik il-verità li bħalissa kull wieħed u kull waħda minnkom mis-sirijiet u ommijiet qegħdin tgħixu. Li min din il-verità? Li tafu, konvinti, li tħossu li t-tarbija li hemm fil-ġuf tal-om ma tiddependejx għal kollox minnkom. Imma id-don rigal ta' Alla. Allura nħeġġiġkom il-lejla biex din il-verità ma tinsewiex. Meta Ġesu jgħaddi u jsejjaħ lid-dixxipli tiegħu fuq xatt l-għadira tal-Galilija, lil Pietru, lil Ġwanni, lil Pietru, lil Indrej, lil Ġabu, lil Ġwanni, ifakkarna li Ġesu sejjaħ diġà lilna, lil kull wieħed u lil kull waħda minna, u qiegħed isejjaħ lilkom biex tkunu ġenituri ta' din it-tarbija illi hu qiegħed jafdalkom f'idejkom. Nikkonkludi billi nħeġġiġkom, imma minn qalbi nħeġġiġkom biex ma tinsewx din is-sejħa illi intom għandkom. Hija sejħa diġà l-ħajja tagħkom ma żiltuwiex intom, ma ddeċidejtux intom li tgħixu. U wolietkom li hemm fikom, it-tarbija li hemm fikom, lanqas ma għażlet li tkun fikom. U lanqas intom ma għażiltuha biex tkun fikom. Għax jekk xtaqtu tarbija ma tafux imma liema tarbija. Ma ddeċidejtux intom il-mejn min hu jew min hi, min se tkun jew min se jkun dak li għandkom fil-ġuf tagħkom. Inħeġġiġkom biex ma tinsewix din il-verità, din ir-realtà. Għax jekk ninsewa din il-verità, din ir-realtà, il-qudiem imma anke minn issa
tispiċċaw tieħdu ħafna żbalji. Jekk it-tarbija tkun sempliċement oġġett, ma tridu xejn biex kif ikollha xahrejn 3 xhur għax hi oġġett u jien għandi x'nagħmel, ma tridu xejn wara xahrejn 3 xhur biex titfewwa f'child care center. Ma tridu xejn. Jiena qatt ma nixba nikkondanna iċ-child care centers sal-età ta' 2 sentejn. Dan ma nagħmlux jien ta' dan jagħmluh il-psikoloġi kollha bis-sens. Imma meta t-tarbija ma tibqax suġġett, ma tibqax persuna, imma ssir oġġett, x'jiġri, x'nagħmlu? L-ewwel jiġu l-flus. L-ewwel tiġi l-kamra tas-sodda sabiħa illi rid nidħol għall-loan ta' ma nafx kemm biex nixtrija u allura rid immur naħdem. Dik it-tarbija ssir oġġett inqas importanti mill-kamra tas-sodda. Ara kemm għandu raġun Ġesu u wara kemm jagħmel sens dak li qegħdin tagħmlu llejla. Llejla għandkom konsapevolezza, awareness kbira li dak li qegħdin iġġorru fikom, it-tarbija li hemm fikom hija rigal, hija don, hija persuna u mhux oġġett. Għodu attenti, għax faċli jasal il-waqt meta dik il-persuna illi hemm fikom tibdew tqisuha bħala oġġett. Tnejn li jisseparaw. L-tfal jibdew iqisuhom jew bħala xkiel jew bħala proprjetà. Ejduli jekk humiex qegħdin iqisu l-tfal bħala oġġett. Tnejn li jisseparaw. Jibdew iqisu l-tfal jekk ma joqgħodux attenti bħala fleġġa fil-ħorġ li bija jisparaw għal xulxejn. Jinqdew bit-tfal biex iweġġew lil xulxejn. Ejduli jint meta tuża l-kelma tinqeda jinqdew u x'qiegħed tqejs lil dawk il-persuni bħala oġġett. U nista' nibqa' sejrbel f'eżempju ieħor. Ejjew nitolbu lil Mulej illum mhux biss biex ineħħilna l-biża' u jagħtina ċ-ċertezza li kollox ikun sew, imma nitolbu lil Mulej biex dik il-biża' jħallihilna. Dak ir-rispett iħallihulna. Din it-tensjoni salutari healthy iħallihilna. Ħalli l-itfal tagħna lil uliedna inqisuhom dejjem bħala persuna rigal li ġej minnu u mhux proprjetà tagħna. Jitolbu għal il-Madonna l-lejla. Din il-grazzja għalikom. U jekk aħna l-itfal inqisuhom bħala rigal bħala don, ikunu kif ikunu, nilqawhom, naċċettawhom, inħobbuhom. Jekk nilqawhom bħala don u mhux bħala proprjetà, l-itfal tagħna inqisuhom dejjem bħala persuni. Ikunu kif ikunu, ikunu min ikunu u qatt bħala oġġett.